tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib, din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien, li ktibna int u jien. L-tifla ħallija riqda bil-kwiet dik għadha żgħira biex tifhem dawn l-affarijiet u lejha l-flus tinkwita xejn. Nagħtihom lok x'innadi għalija nhar it-tnejn. Tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix, tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix. Tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn, tal-aħħar int ma taħti xejn. Tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. mimlija b'tifkiriet din id-dar ta' żmien li għadda u mar, f'dan ir-ritratt kemm konna ferħanin. Miegħek xtaqt li ma jgħaddi qatt il-ħin. Iżda malajr tgerbu dawn l-10 snin u minna mrati sirna dewwa ta' xulxin, it-tnejn skjavi ta' din is-sitwazzjoni. U skużani jekk wiċċi nieqes minn l-emozzjoni. Tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix, tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix. Tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn, tal-aħħar int ma taħti xejn. Tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix, tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix. Tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn, tal-aħħar int ma taħti xejn. Tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib, din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien, li ktibna int u jien. Tinkwitax għalija jindwejjaq m'għandix, l-oħra da żgħira u wiċċa bla tikmix. Missa x-xotta dmuħ u ħsieb għalaq sew warajja dan il-bir.